fetaħet top choice ta' San Pawl il-Baħar. Il-laħwa kemm għandhom detti u prezzijiet tajbin, mhux ta' bxejn jismu top choice, tablets, mobiles, televisions, fridges, machines, microwaves u anke prodotti għall-kura tiegħek. Għax qed irid nixtri ftriemek. Mela x'ma tagħmlux bħalintom ukoll u tiġu għandi top choice li fetaħ San Pawl il-Baħar.